Għandi familja għażiża f'Betlem li huma ħbieb tiegħi, insara, illi ddeċidew li minkejja l-inkwiet kbir li jaffaċċjaw spiss biex jibqgħu jgħixu f'Betlem, iddeċidew li jibqgħu hemm għax kif qaluli il-Knisja mingħajr persekuzzjoni mhijiex Knisja. Insellmilkom u nistedinkom għal 291 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm hija stqarrija koraġġuża u fl-istess ħin għalina enigmatika. Il-Knisja mhijiex Knisja jekk ma taffaċċax persekuzzjoni. Ġesu wedna ħafna affarijiet, wedna l-ħajja ta' dejjem, wedna il-ferħ, wedna l-paċi tal-qalb, jatina ħajja ġdida, jatina l-Ispiritu Santu, l-Ewkaristija, il-kelma tiegħu. Imma jwedna wkoll illi t-twemmin tagħna spiss huwa sinjal ta' kontradizzjoni. U mhux l-ewwel darba jekk nagħtu ħarsa lejn id-dinja tagħna tal-lum, huwa twemmin li anqal anki saħansitra persekuzzjoni. Persekuzzjoni li tista' tkun sottili, persekuzzjoni li tista' tkun bid-dier u anki sfortunatament f'diversi pajjiżi tad-dinja anki bit-tixrid tad-demm. Il-Knisja mhijiex Knisja mingħajr persekuzzjoni. Forsi huwa l-messaġġ ukoll tal-ewwel qari Ġeremija li jilminta l-fatt li minħabba l-missjoni tiegħu jiġi persegwitat. Huwa messaġġ li nsibu anki fil-Vanġelu. Ġesu jfakkarna illi il-fidi tagħna tqanqal, kontradizzjonijiet, diffikultajiet. Imma ż-żewġ siltiet tal-Iskrittura mbagħad ifakruna li dan kollu jinbidel fatt ta' fiduċja trement falla l-imbierek illi jmexxi mhux biss l-istorja tad-dinja imma anki l-istorja personali tagħna. Ġeremija jagħmel att ta' fiduċja falla li huwa l-blata tiegħu, isejjaħlu l-blata tiegħu. U Ġesu jfakkarna illi l-ebda sfur tal-bejt ma jaqa' fl-art jekk il-missier ma jkunx irid biex iqanqal fina fiduċja sħiħa fil-preżenza u fil-providenza tiegħu. Sal-inqas xara ta' rasna hija maduda. Ejjew inħallu l-kelma t'Alla iddawwalna. Ejjew minkejja l-persekuzzjoni li xi kultant naffaċċaw b'mod sottili inniżlu l-eruq tagħna fl-imħabba t'Alla. Nagħmlu qatt trement kbir, veru, ta' fiduċja fih li jmexxi l-istorja tagħna u li jagħmel minna verament xhieda l-Kristu fi żminijietna. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.